Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li u miġjub li kom minn Wellbees Supermarket, Miniso, Amrita Footcare and Wellness Center, Lordes Opticians. I still remember going shopping, fetching Nanna's list and adding a few goodies for me. The basics and the treats. The stuff for short trips and the road trips.

Olivia Lilith, a.k.a. Antoine. Hello. Benvenuto. Thank you. <laughs> For um, kellimni grazie tal li U jena ħanni mill-lowel ħanni naqra. Spara. Naqra, naqra zerja ta' Serja umma l-lowel. Umma By the way, you look lovely. <laughs> Thank you very much. Same to you, so mara naqra. Grazie. Em, aħna ah, tkellimna fuq t-fulija tijak. Mm-hmm. tijak għal-kem kolħat jarak, bid-drag u kolħat jarak ferħana u taf motivating, inti il-passa tijak, il-tfullija tijak ma kienitx wahda faċli ta' tifel gay, la' staff li gay fawdex. Kellimni. Mela, jekk, ovvjament, nibdew fuq nota serja, nishti u koll namel xaħġa veri klier. U din ħaġa li tal-limtajjina tru għawdi jers li being gay is never an option. Nisma ħafna kummenti li jajdu lek, għax inti għazilt kif tejx ħajtek. Uj, stenna. I did not choose to be the person I am today. Mm -hmm. I worked very hard, u l ħafna. U I amped up my skills. U fittisht fija n nifsi xjamilni kontent. U kontent, fostom minn fejn ħarġet id-dreg u l-arti u drama But this is not who I chose to be. Think in a challenge, This is me. Can be cheesy, you bit But literally, this is me. I am surely. Don't get me wrong. I am extremely happy. I feel. I feel fulfilled. Mimli bimhaban del career ar albi and hobbies or all of this al albehafna. But if someone had to tell me, Isma. għandek restart button u mm d -hmm. And you can press it, mm -hmm. and you go back, flu tru tal But this time you have a choice. Mm -hmm. Would you choose to be born as kif inti jissa, or you would you choose to be born gay? To be born straight. Normal. Normal. I mean, In um, the more common majority <laughs> as being gay is <laughs> <as> a minority, <laughs> the majority <laughs> are straight people. <laughs> Rightly so. Naħseb <laughs> jiena, I would be very tempted to be born as a straight uh, cis man. Vera? Yes. Ax The... l Life, lack... life is uh, much easier. I know again Eva. this is cheesy. No. I know li kul ħatti ġor il-baggage don't get me wrong. Liv living a straight life uh, in 2023 is not easy. Am ħafna challenges. Imma ija iktar faċ li li Exactly. So if I had to choose to start over, A good percentage minni taj li isma, this is your chance to have it easy. You don't need to explain yourself constantly. You don't need to be tistħim il-ġenituri jew minn sħabek għax jek tejdu minn vera inti jaf titlef xi ħbieba. Tistħi kif t titkellem ma' sħabek, tibza toħroġ fi triq. Tibza meta tmur on the first date being a gay person, ġieli tażel postijiet fejn ma tkunx fil-pubbliku. That's how I did it. Jiena meta date Isma immorru dawra bil karozza fejn il baħar Just to make sure li -kista’ ta' jkun jarawni mill-lin nies, Għax tant kont nibza, that somebody else minn barra ħaj u minn jaf kif ħaj perċepini that used to scare the hell out of me. So yes, biex ma' naddix minn dakollu, apparti hate speech, apparti l-issues ta' relazzjonijiet, issues fuq xol, eccetera. I would choose. Għaw oh, stigma u kol fuq gay men. Definitely. Oh, stigma gbira. Definitely. So, that I wanted to make wow. it very clear. Li being a gay, being gay is never a choice. So, if you meant gay means a lot of things. The spectrum is large Either. and there are a lot of beautiful different people, which is okay. Ma <laughs> li kiku kelli jazla, probably, u ktit kellem mani they would probably say the same thing. To have an easier life, I would choose to be born straight. So firi, daqsek mażil tishina. again, I am extremely happy, fulfilled, salfo, salik bar nokla li għandi. definitely, I wouldn't change anything in my life. And ma eħe, you think about it. U going back to Audesh, mm -hmm. those were the feelings. Inti bħala zazuħa, ma tkun xtaf. L-informazzjoni kolla, ma tkun għad and you see things around you. Tosserva, u tibda tanalizza u tpoġġi li lek innifsek f'dawk il-karatri li tara. Daw il-karatri kemm bi role models at home. Il-mama. Il-mama jew il-papa. Hu ikbar minnek li ma kellix għaxina l-kbir, ma Ċtara fuq it-televiżjoni. Ċtara fuq it-televiżjoni, jekk kemm magazine, aħna tlajna ħafna bil-gazetta u l-magazin fidejna paper wise. So xtara stampi, daħlu l-video games u daħal computer u l-internet. I mean, I'm not that old, ma jien il minn fejn daħal il-computer fid-dar. So you start looking at pictures u tara videos and cartoons. Ngħid isma' in all of this, where do I fit? Pero ma tibdix tagħmel sens il-biċċa xogħol, just observe and think. Kont fos <hoss> li jinti ma tifitja. No, il-problema tijet taf xkienet. Ah. U dil li ktar ħagġa li nibqa niftakar minn t-fuliti. Again, very happy childhood, dejjem um, fuq il-farm mal-animali, that's where all the love for nature, minn fejn ġi dak kollu. Kont vera kreatif, għax il-mama vera kienet tiħuħsib li inżom bizil ħin kollu, jewet impinġi jew namel crafts jew helping out bitxor tad dar I was always on the go. Um, meta tibda tagħmilha mal-komunità tibda tinduna. Isma, istra am I man enough? tifel, you question it. Isma, il-futbol jiena ma tantx So jiena common ideas and outings u training ta' futbol, they were not my thing. Dik dik diġà waħda li temarġina. Yes, yes, daqs sekk jiena l-iskola konna literally mill-form tiegħi kollu. Naħseb ġaqtajna so. Hobbu l-futbol, Erba' ma' jħobbuħ. Eżatt, u minn dawk l-erba' so, I was already a minority. U bħala tifel ma tkunx taf għal xiex. Sa'utrima ala, why cannot i fit in? Il-familja tiegħi għandhom iż-żwiemel. Però jien żiemel narah, bħala pet noħroġ bieħ passiġa ta' wmort bih il-baħar. Mhux narmah u

Għax jekku sports, jiena terribli fl-sports. Illum kullħat jafa, kniprofa nilab table soccer, ma jirna xi li qatt niskorja, kniprofa nilab biljard, ma jirnex xi ndaħħal ballon fit-toqba, kniprofa nilab football niksersi. si. I was very bad in sports. U dik kil l-mużew, eċetera, l-barra minn kulħadd, all the leisure activities, allura kon dejjem ta' waħdi. Inti nirrota, dejjem xi għasfur miegħ ġol-basket jew xi fenek, very random, na. Tejn ir-rota u mmur fil-kampanja u naqtar fjuri u mmur id-darren dajdu crafts u njuħuħsi il goldfish constantly on the go, pero I couldn't fit in in a social environment when it comes to mainstream community. U kienem ma monta bullying, back then, ten god, um, the bullying was still verbal and physical, um, um gbirt f'ambjent fejn il-mobile ma kienx għandi. Physically, no. exactly. li t Yes, yes. Keno... Multiple times mal-artu tawni xeba. Biss-serieta. Yes, u għan kifuq l-skola. tifel partikolari jinza z-zarbuna u jtini b-zarbuna. And then you keep it all in. U t nifsek Mela jina I'm not good enough. I'm too different to fit in. Mela, xaqn dan kollu. So you become oppressed biki n-nifsek. U taħfas kollu xġewa. I'm different. Da, kitab, da, kwieta. Tobot kol naqra. Li lak in big time. Big time, big time. You become, jena in the night li kienem zmin fejn I was a big homophobic person myself. I couldn't stand seeing someone different being happy. La jena min content, hat ma haq content. U probabli la qasit ni ma No, I had no idea, no idea. Ma jishim dajt nara l-shahat content, dajt ninhara How did dakil persona persuna id-deċi l kod to be happy in life? U jimman nistax, kif jistajkun? And you start building up all this anger għalik in nifsek. Kollo <laughs> xin bidda l-umbat, għawda x-universita memx, so to go Jake. to university in kalli Malta. And that was the point uh, fejn jina you know, um, it clicked. Li mm -hmm. there are different people in society, għaxaw <laughs> Malta, ovvjament. Kont noqt il-ħamrun, un imxajna l-mosta, so bigger cities, kina u iktar barranin u malti li ma kunnu xjafuni, so li di just u un jaraw. Per inti kelle girlfriend? Yes, mela. U għamil tlet snin? Mela, tlet snin u nofs naħseb, actually. She was the most. Mela. Recap. Recap daċe There was an episode in my life fejna. Inqalaw xie affarijiet, a situation fejn jina kont uh, sexually um, forced to do some things that I didn't want from a family friend. U dik il-ħaġa. Kem kellek zmin? Jina kont form fissajf tal-form forna. Jifiri kawt ħatal amistaxil sen. tisma. Now, dat ha ħatala il-kaxxa, never dealt with it at that age. Għanala il-kaxxa,

we couldn't speak about it. Infatti isma, mux xan kelmu iktar fuqa u tlaqna l-qoddis because it was a Sunday. As if that xajib dilli xaħġa. Anyway, cutting the long story short, il kaxxa vera laqta. Hallik minn cutting the long story short, għastini għaxa ħaġa li jina minni għafinti inti. No, it's terrible. Il-gilt anki forsi li ħassajt li forsi t-tortijak. Mela. Li ġara. Mela, that was all. of. L-istoria ġo għalbet li this was all my fault. You brought it on. ħakni vera ra, aħjar nibda niħu drogi, laqat ma kell l kurax namil, aħjar nibda namil drogi li ġo moħkin tki, fizez, la missire kat jaj, la kisma, aħjar tieħu drogi li jina ġo that was the worst thing I could do to my physical and mental health, muxek, firi, la missire tiħu li aħjar mur dak il-pat, mill-li niddiskuti dal-li ġara, this is very, very, very bad. l it puts you off completely many other things l il minħana f'dajjena dwar person f'dajtu bħala a family friend. U għamill li dal li għamill li. Do I trust other people? Isma, did dinja sexually, id dinja ta' sess, ija da' sek ħazina mela li għajni to stay away of it. Għaxara xwaslet. U għu t-tbda' għala kaxi kolla? U U You pack your boxes u tħalli basket Pek, il-famuza kullħat tiġi baggage miaw. Literally, the literal explanation taħħa. Ta' battala il-kaxi, poġi għomġu bagaglia. bagalja It femmeka. Il-problema li l-bagalja is not strong enough, u għed some point il-bagalja tinfaqa, and these emotions resurface. So li tfajl għatman n-nejdu l-om, għala ek taħsibx, t-diskutix, għal li għajem, one the issues will come out. To grow, I mean, you cannot grow to your highest potential fil pyramid unless all your base layers umma solved and you're happy with them. Mm -hmm. So unbat um, jina you know, l-bagal jina faqat la darba ġajt Malta. Okay, like il-girlfriend un Yes, unbat ovjament xina għat ismani. Irrit namel an end to the story. Yeah. Ma rix t-bing. Ovjament. Lema għal bat mal-girlfriend. I, I was always confused li jina. I am not physically attracted. I felt li you jina know, physical attraction um, ma kienitx lejn it tfajliet so jina you know, set ma jina mela man lajjim minix miġbut ma nħos dakit feri fi <usur> forsi għadna ma gbiex bizzajet mm -hmm. so relationships let's leave them mm -hmm. there eventually naraw xieġri mm -hmm. il-problema kienet li uh, wara dal l-episod li ġara għamil um, għam levels u uh, bdejt il sixth form stess, der uh, stess tissa danu ċans to prove a point li jiena I am not different from anybody else. Issa ċans ta' se khanamela. And I picked the most beautiful girl li kelli -like klasi. klassi yeah. Helwa anda karatru tal-bliħ, familja tal-bliħ, and this is it. If I have to be normal, if I have to fit in, I'm going to pick the best, um, għax ta' finti. jew the best, jew xejn. So I picked the best, wrote the letter, took it to her house with a rose, bħafna fwiħa. Bis serja, Yes, and I proposed who oh had hey, to go out with me for a date. U kmin istejers ba' l date ta' kien kienxie Halloween party, so totally opposite being romantic. Ma, I tried, I tried my best. Un immagina, kiku konti għat kif it-tissa, <laughs> kont muri laħv? Mela, all out, ux out, kiku. Le, I did, kalli jisu minn dawn il temporary ta' tuus ta' brimba fuq uċċi. So I tried, I tried to it up a little bit. Bottom line of the story, l-relazzjoni kienet taħtem ħafna. Ibħalat bħala tfajla she was amazing. Sir dana fu xurxin, sir naħbiepa, sir naħbiepa, u bħajna ħbiep, u waqfetem. U li għattajt inti u tant importanti għax li nerġa murlur għal dak li għatt kif dejna l-podcast. It's not a choice. No. inti, Antwan, i provajt, u provajt, u għamil tlet snin mamara, U jekk barred emminet jaxseb li dini choice inti ma t-istax tibqa ma U t-upruv li inti minn. Gor meskuliniti. Għax inti għed t-tmella hukol oħra awesome. li ma jixir il-iex tkun mm -hmm. maċaħat li mux jgħat maħħa fil-mot ta' relazzjoni ma' ta' ħbiberija, għax din li għedin niprofaw najdu, it's not a choice, di da' skem jena twilit, u twilit mara, li jina tratta li raġel, inti twilit ek. U xaġa li tkellimna u koll li li u koll la' titni ħafna, li di l-istoria tijak tal-abbus, kellek tispiega u koll li l-ħafna nis għej, irġil għej li jisma. Imaħat speċita. Dis, fissens, l-issju ta' consent, I think, it's very important. Meta inti you consent yourself li inti um, ħatkun f-relazzjoni ma' xaħat. You have each other's permission. Mish xaħġa firmata. Mathematic li through discussion, you know that you're attracted to each other. Yes. And whatever happens, whatever it is, ġeja minna xittatnejn. The attraction ġeja minna xittatnejn. If it's one-sided, It is not working. That is abuse. Move out of the situation. Easier said than done. L-akke l ħafna uħafna support. Ħafna postijiet fejn iċċempel, nis li tafda, that you can talk to. Uħafna exposure for consent. Yes. Not enough. Bil-force. Bil-force. Għara, jiena għbirt f'ambjent fejn ta' madwar kien kullħat straight. Jew jek kien xi ħadd gay kien bi ħafna. Il-medja kienet kollha straight cartoons kolla princesses jispiċaw ma' l-prins. Anzi, kena l-Lady Oscar. Ew. Askot na rajjen, amma dik, għax kunt u jinkot naqleb għall-Inglis, l-lum il-ġurnata meta naħseb l-ura, najt Lady Oscar kienet mara, pero kienet il-besta raġen. Exactly. Imma xet najdek, met inti tkun zaħir, you just see that, and you have fun. Xkien things start making sense. You being a straight woman, jew jienet nasum li inti a straight woman, is very bad to assume, Mm -hmm. um, pero mara li ija straight, l-lum ħat tiftakar il-lahwa. How that story made sense l-lum li gbirt. Uh -huh. Pero the one person li forsi ija tfajla gay, jew xaħat li huwa transgender, u ra dak il-karatru, il-lum finding him or herself, ħajajt xut. I am not alone, and this is not something new that I am feeling, din ija xaħġa li Min dejjem kienet għem. So dan li kollu ta' exposure and taking care of kids and uh, worrying about what si xmin ħajara xiexa. No. Fatti, kif es-semmejt t-fall, ma' nistawx ma' nsemmux il-polemika l-inqalat xifdid ġemat ilu ma' ta' kenem il-flash, il-flash mob. Yes, Dance for Pride. Il-Dance for Pride, għax yes. Pride minna u ftit tim i oħra u inqalat polemika sħiħa fuq it-tfal li kienu għemmek u kien għemmint. Yes. Ma, mamma mia. What a blown of proportion kien dik u xvera. Mela, għan ibdew um, drag is an art form. Mela, mm -hmm. immagina li jiena pittur, mm -hmm. jien kanvas with teddy bears and flowers. Mm -hmm. U kanvas bxena erotika. Issa, mm -hmm. obviously, is xena bit-teddy bears u l ħanden de exhibition bi belt. Mm -hmm. Ix-xena erotika, ej ma jitsej, listen, bi pil belt ħajara daqxen kull etajiet. Ejja namila in a private museum, fendak dak li kun aħzel li jitħol. L-istess il-teatru, there are plays aimed for families with kids. Mm -hmm. Un bot għandek musical aimed għal gbar, 18, mm -hmm. mm -hmm. 18 plus. U inti, jekk għandek 18 plus, tħal tara di show. Mm -hmm. Jekk inti bil familijat mur tara show li jaddattata Atfal. A... And the same thing happens with drag. Qafna nisa għandhom dil ideja Drag, gays, il-ġilli f-sinta nisa, tfal, u l l l Drag is an art form. Yes, I happen to me. Raġel li bestamara. mara. Pero drag is ħafna tipi. Id-dame fil-pantomina. Drag fil-panto. So, generally, generally, id-dame fil-panto is a man dressed as a woman. Fambjent fejnem il-familja kolla. And that's okay. Ikun hemm ċajda x'en doppju sens kos aħna l-Maltin nħobbuh dak iċ-ċajta. U tfal iż-żar ma jifmuhx. Oh, imma noħduhom. Emma... So the parents know what they're going for u joħduhom. Jiena niftakarni sa jien għandi l-età tiegħi. Wajma. Ma għandi. Imma jien niftakarni żgħira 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 u qed nitkellmu. Diversi snin ilu, ejjem poġġuhom dak il-mod. Nas nin ilu. kont nara l-pantomina u dejjem, dejjem niftakar id-dejjem raġel li besta mara. Għat ma niftakar li tlaqt minnem konfuza. Għat yep. ma tlaqt minnem naħseb, mmm, tajt irrit li besta raġel, jena tajt. <Spike university anyway> Tax to jena ħatta tal-iji. <todb damned> Eżatti. It's fun, it's colorful. Daqsek. Eżatti. Daqsek. U dik li ma nifmux, f-sens li jatessi naħseb diffuk. Mela. Nah, part of the comments u l-burraxka kbira l-inqalat jinnemmen li it boils down to Mm -hmm. Nibżaw mm -hmm. li dal karatri bximot ħajam l li l-komunita. Mm -hmm. Ma' ija għax raġel li bestamara, jew għax ija il-komunita LGBTIQ. Il-pentu għam raġel li bestamara. Ma' ma' naraxix pala tretening għatfalti għaj. Le. Ma' din xkienet zif. Eżek, yeah, exactly, ma' duwam. Ma' din xkienet il-belt u kienet partim mill preparation for pride a simple gathering for community. Nista għaranti lek l-inqas rapprezentanza li kienem kienet mill komunità għej. Aċtant kienem nis mill qasam ta' kollu li tiftakar, nis anzjani, familji bit-tfall, nis b'dizabilta, turisti minn kull parti ta' dinja, studenti tal ingliż li waqfu għemma na libsu t-shirt kollu kulur. U zifnu maħna. U tfall li kienu din jisfnu kienu mal ġenituri Mela, Ma, din l ixu mela. Il-ġenituri li iħossu għom kom l ambjenti, they have all the right to bring their kids għal dall events. Why not? Il-ġenituri li ma jħossuhomx għom għandhom kul għandom kull dritt li ma jmarrux dall events, għax kienem ħafna kumenti għax jt jiprufaw it jemmawna, xit ridu kollana il-bugej. Le, that is not a choice, this is not a magic that's going to happen. Jekk inti ma toġbokx di l-atmosfera, li parti minna nħalqet ukoll thanks tal komunità u l-pija kienem nis mill-aspetti kollha tad-dinja. If it's not something for you, tmux. Lele. You have all the right. Lele, jina għat maħtaq li bni Għat. nista nara zifna u nista Ma, kif tajt inti, din aħna, the moral of the story, li għadin najdu, aħna l-lum il-ġurnata, t-faltana, għedin ninsew li għandhom dik il-ħagġa sewda li jżommu fidejom li min emmek edin jaraw ħafna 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 farijiet ħafna ktar li il-ġenituri li edin jaħsbu li edin jaraw. firri jina naħseb iktar jtjamlu jamlu fass in nis mill-li verament xsara. Et podġi biza, et poġġi biza fuq it-tfal. Lu jemmek ma għax u għatemetik di t-tfal instilling fear. And that is how you instill homofobia. Firi, nemmen il ġenituri ma jamlu jiexa b'kattiverja, because mm -hmm. they care for their kids. Mm -hmm. Imma met inti ta' melagġa fuq xaħġa, specialment bil-kommenti dispreġattivi, koroħ kolla li kienem fuq il-social media, jek zazuħ jew zazu għazar, et jaqra dawk il-kommenti, jurin instilling fiħ rabja, biza. Isma, mela dawk kien nis ħażina jina ħjar minnom, and you're instilling dil asma Meta l-punt kollu ta' zifna kien, no matter who you are, minn fejn inti, ejja flimkien, and let's celebrate love through music. And you are accepted. Da sekum. Ftakar, għal ħafna minn nies li kien hemm that was just fun, colorful dance. Għal wieħed minn dawk it za żgħażagħ zaħja adulti, għada pitada, kif semmejna Lady Oscar, għada pitada ha jikber jew u tajtu, I do fit in way back right in this so I'm not as alone as I think I am. Mm -hmm. I can go to places li huma sejf u jiena mill-quwa jew mill-quh just the way I am. Kien hemm min kommenta u min għal li kieku jew tifel jew it-tifla tiegħek jew oħtok jew huk huwa persuna gay jew huwa persona li hop il il drag ċerta li ma m'intix ħadd da daw il-kommenti. Xumbat it strikes home. Eh, mhux U Malta ta' Imma għalfejn għandna nifmu daw l-affarijiet jekk jiġru lin biss? Eh, ja egoċentrizmu kbir naħseb ta' na l-umani li naħseb li jiena I am the most powerful, my thoughts jiena dejjem għandi raġun, jiena laħjar li gbir, so my thoughts ma il-bqija. Nżomm il-barra minn il-minet jismana li forsi palissa muxet jaqbel mana. And it's okay. laqwa ma jkun xem tajir. Taf kif? Imma jek xaħatet jismana u muxet jaqbel xorta. Jina nistidnu ma jkun waħdu whatever. Li jaħseb u L-ikku t-tifali u t ti għaj, għej. Nkomplinaħsi bħek. Joħan il-sapport jaħ, għax jina tant inħobbu l-tifali u t ti għaj, nix kull ġit l-in U ma kellux xaħazla. So, this something mux li għazlaw u soħatu. Rabbijtu, ekkakku, ekkim ekk xorta imma xorta jaħ, Jekk jaħ. Jaħ, jaħ, jaħ. Jaħ, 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 jaħ. Jaħ, jaħ, li taf, Malta Għal kull kura tas-saqajn, irrikorru għand tamrita fejn isibu nies u tamir professjonali għal bżon tiegħek. Amrita, għal serviz aħjar. I fiċ-par u jibdara ċar, Lordis Opticians, San Juan. Tobba tal-anien kull-jum u jektorna nuċċali ġdijt, il-vista jgħab xejn. U issa, għan k'inġibu l-ekinuċċali dar għal appuntament ċempel 21381226. Kif edin nitkelmu fu dil-polemika u inti semmejt l-ukol il-messagġi dispreġattivi li tirċivi inti? Inti, bħala Olivia, u it-kellmu kif bdiet Olivia, u ma nistawx ninni ora. Però da xejn fil Pero, inti xorta sal-ġurnata tal-lum, għadek bullid? Yes. Bullying never stops, ta. Bullying fil-ħajja ma jieqafat. Għax li ma jaqblu xmijak, jew nis li aħjar minnek, they'll try to put you down. Tafxin bidel, il-mod tijak how you deal with it. Illum adniex imur id-darni fa'an nibqiew nibza minn minjou. Illum I'm very happy with myself. Konfidenti, għandi my support system id-dar, il-partner, eh, il-familja u sħabi, you choose your own family mbaħt, you choose mm -hmm. you, your, tribe. your niche, your tribe, li huma like-minded people fejn inti tkun sejf and no matter what tiżvoga magħhom. Pero Però entriat li stejjer pal-kont il-belt u jieqaf xaħat fil-karozza u ye Yes, U, da' skemaw. Ejja dik xitku. Da' skemaw dak it-tip ta' stejjer. Yes, oh, u, ma' meta, meta irona il-famużi pufti f'nofsta triq, I was not in drag, kont mi xibbit e triq, fit triq, I'm not a very feminine person. Hafna nissi għasbu li to be a drag queen, you need to be very feminine. Out of drag. Yo to be gay. Eżatti, mela, <laughs> exactly. that's true nafan kit fajlit li huma straight uh, jew gender fluid li għamlu drag. So drag, imma in my case, uh, um, I am not very feminine. Pjuttost l-oppost. And I strike il-to show affection in public, so minix it-tip. Ma raftek x-metal t-għajna, ma ta' rajtek ġen. Ek bil-dawk. Na' abboċu, da' ġim, mux vera. Dan u li Olivia Mela, u da' xejn suflem u la' menli. So, ma ta' kum x-fitri jena, għam not exact li di. Di, di, kif ta' di stereotipiki gay person mi x-fitri. Ovvijament, jowax xaħat kien jafni, jowax konna zeċ ġuvintur mi fitri Whatsoever, Infex, xa il-ħin li jieqaf mil-karotza in it u jajjar kem jifla nofs ta' trijem. U da' kemm kem tellu zmin? Nink, he was in his 20s, ma' kienux gbar ħafna. Yes, jgħax bi surprise, mela mela. Fir dan il-persuna bil-biza jew ximot jina xi tipta xie security insecurity li dan ħas li minnħajtu għandu jieqaf few minutes in iżżel it u jajjar nigħajf nofs ta' trijem. Tipo, Albiti, li li ma tamil differenza dil ħaġa I am happy with myself. I am so confidently, alright, reservat, ma inconfidenti I love myself. So no matter what you say, li li mux Imma jinta t-lu per darba kont sejjer gig, eġifiri kont li bes. That was in drag, yes. Kont in drag, Jep, konna miexin u l partner fi tri, ovvijament parking għaw Malta ma tanċessi, bux vera, so għajħattu parkja bit away, bux vera. Mawx parking Malta, ma tanċessi. Ma challenging kultan, you're lucky, mella. Miex jam il-karotza, il-karotza sal-barġ, veri. Forsi kienem ftit minuti miexja. Finzinna mil-karotza n-nutajna li fejn għabban la viċin kienem grup ta' irġil. I have no idea the age. Ma tanċajt fidlam. Imma naf li waqfu jitkelmu daru jħarsu I mean, okay. All right. All of this is not easy to go unnoticed. Rightly so. Mayna, zilt mil karotza, batt il basket u il u għal giga. Fil pront innu tajna li l-klim bada jinsta miktar vicinu min taħt lajn indunajt li dan l-ġil slow li bdew jitċaqal u forma ta' sħaba lejna. Għan saqsik, dan wara jow għabel Malta's talent? Dan wara, wara Malta's Got talent. Ok, ġifiri. Yes, yes. Kont maruf. Yes. yes. Mela, um, wara, wara Malta mm Scotland. -hmm. U um, bdejna miexin fitri, u bdej ubdayd... ta' finti minn taħt lajn tin-nota, ovvjament kelli xari daqsek provajta ta' parsi għadet nilab u nara n-nis minn wara um, kemmed in U bdew kull darba l-inħares dejjem jers u aktar vicin, u t ċertu kommenti, you start pinpointing words mir conversation uh -huh. tajt, I, I might be in trouble out. Um, Dawn n-nis I'm not happy for some reason with just my existence, miex xafetri, jinnitkellem għatni n-namel xejn. Somehow ta' ton fajno. Il-partner tijaj għat usma Inti bli slipper Kena rawam viċin Inti jaqsa mitri miex xammur minħabba habba xaħġa li jien ġibt fuqi Għaj li xaħat Dik ma namela I will fight for the persons I love Għat tlu jina bximot bittakuna bil parrokka Għat tlu bximot jinn iddefendu li hundur ranġa L-akir li bjena indunaw li ma tu do anything rridu xaħġa min għanda jew indur lura ngħid xi ħaġa. It would have lich can, you know, like the pile so called a direct look would be enough to provoke them. At <sipan> this ma, hadis al qadim, kem tifla, bdat ka mush fatch fuq il bankini tal brick sayeb, u provide najja kem nistan zo mal fence. at one point avanzaina bizzejet li naħseb qata u album li ma hnish and they retreated. Ma il biza li ħassejt was terrifying you are petrified to jee sex literally Aċtejt jiena i might be just because i am being who i am and expressing myself bla mandeya il el hat i might be attacked to hala acheba manchia sha o min jaf kif khan speech of the story Għax nafu stejer? So will be Of course. Yes, yes, and they end up very badly. Għax nafu stejer. Għax nafu stejer. Għax nafu stejer. Għax An artist, and I express myself in this way. Pshemot, I am a threat to someone. They "How is this a threat?" Tanta outreds for Daniel. I mean, out li tantafarietly, pojunnahajet nafel periklu. They "Drag out of all of them." And I, metanamlo party til et fall, in gibu entertainer, and we get <speaking in language> Elsa, and we <speaking in language> get Olaf, and we get all the other Disney <speaking in language> princes and princesses. <speaking in language> How is this different? You know, I'm a professional. I know. Li ekandi. udjenza fejn għandi l-adulti. ħana għamil xoħs ċertu mod, fan kempi, tuża xie kelma la' unu lem biex id-daħakom, u fatti meta jkolli xoħs ma' mux bil-kostum propja, għaj dressa pwell. ċana ċertu kostum, li kun daċħen iktar malgi, daċħen iktar bik li fiċi daħħagġa <laughs> li enni mara normal l-bahar, ma' minn xek. Xejn, By the way, all of this mux ti għaj, <laughs> padding foam u <laughs> siliko. So, I mean, minn ti tara xejn billi Ma I am very careful. Jek jina ħana għaddi minn ximkien, tent, I am always decent, I am always friendly, etc. So on the road, definitely I'm not a threat for sure. So evalwa s-situazzjoni, you don't need to twaqqa bħal dak. And you resolve. Għanna bżon iktar um, awareness u empatija. Għanna yes. bżon iktar um, compassion u empatija. Jek xaħġa li l-ekwata mill-ekxeffet. Għalfen ti Erħila if something is affecting you, jew inti mbezza and you want to talk about it, approach nies nis fid settur jini kolli nis li batu li messages, ismin maħla ta' għamil drag. Do you want to transition into a lady in real life? Fatani fuqqa fuq għadi. Jistaqsu li Kif Bdiet Olivia. Kif bdiet Olivia? Antwan u jikber dejjem kien iħob il-palk, il-drama, u liktar ħagġa li kienet taffasċinani kienet kif bħala persuna fuq il-palk, if you want to, you can transform into anything else. Jiena mm -hmm. tal-primarja kont il-ħmar tal-presepju, bil-widnejn, um, darba kont Angelo, yes, għandir ritratt għom ma' vera għusl. <laughs> il-ħmar jidir li kont il il-ħmar kont. Um, ta' Angelo, so you can, mim meta kont zaħir, dill li you can transform into anything, you can be a monster, you can be a prince. Ja, <laughs> yeah, verità. Which is beautiful, dakus <laughs> sabiħ ta' teatru tal-arti u bdejt nagħmel it-teatru u sensilit fuq il television u palk, eċċetra. Però at one point bdejt inħoss li dawk l-affarijiet kollha ma baqgħux ituni sodisfazzjon as they used to. U persuna li if something is not giving me back the hundred let ninvesti fiha, it's time to move on to something else. So waqaf naqra mid-drama, um, però faqqa l-COVID. U spiċċajt id-dar malu, U Antwan, ma' luq waħdu id-dar is not a good combination. Għabat durin il-naddaf, unħawel, sajjar, u ġennin til U darba minnum il-partner għal-isma għalli għaw dis-sensila. If I may mention it, Rupor's Drag Race. Fikas nibli pjaw, għax bi Drag Queens internazjonali. Għalli t naraw episodju la' u bord mitfu fuq is sodda minn t-ta' U u ħabi kienu ċerti li ħanara episodju u għalli this is not my cup of tea Mela, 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 lille. This will not happen. If only they knew. If only they knew, ma il link. Chef Crayo, Chef Kevin it kollu Tortiak. Hey, ora Chef Crayite, ana Chef Crayite. Da ken ra talenk. Ora in episode we okay. Um, a tiamlo il makeup u in through I can do it. A tiamlo il parroky, li I can find help, and I can do that. u mish han ammel ma I can move a little bit. Drama, acting challenges, I can do it. Okay. Yeah. All my skills seem to be merging into one thing. If il minor covet, it's a drag can be a new venture for me. As it's exciting mm -hmm. me. I can express myself with all the skills that <laughs> mm -hmm. this is it. Apart the drag has another message at the part where you, you have fun and you express yourself and it's art, you can also pass a strong message. Mm -hmm. Drag can be used. In drag in Abbila, mela, jekk jina bħala Antwan immur nejċa ħaġa, I'm like a little poster, ta' finti ta' dimin uddim ħanuta, ra' poster, jekk inti għaljena ta' laqqa statika, stup għaddeja. Drag is like a billboard. Da' siex, edha fejn inti ma tistax timmisja. So if a drag queen says something, it is much stronger than the normal layperson ta' And I love that. Il power that you can make a change for the future. Mm -hmm. And that's why I fall in love with drag. Apparti l-artistu <laughs> kom, baqbat nix t-raffariet, għan il-post mekin jġi kważi kull-jum, dera jġi ħabbat l-bib, u daqqa breastplate, u daqqa parrokka, u daqqa make-up, un batting

Kevin Keen jgħat in the background jgħu paċenzja s-sistinu fuqom, jgħu. Kien in the background fil-ċina jgħu ma jgħatix kasi. Klawzola tijaw kienet, as long as drag is your art form, I love it. Jekk kumbat ovvjament the art form titħol -hmm. fil-ħajja tijak and transforming into a lady is part of you, dik jgħu differenti. Ġovjament, nafu l-respektu mel-ġibiti, u għagbir ħafna, and you need to click with the person that you're dating, muxek. Exactly ma sakjem this click stay there, you can express yourself artistically kif tixti u għan s-support you. U inti għalik id-drag u għa forma ta' art. And self-expression. That's it. That's it. Nothing beyond. Fil-fat inti u Kevin, Kevin u koll kreativ ħafna. Yes, Kevin jgħamil il design tal-bisi kolla. U l All these dresses jid dizon jomu fuq karta, ma timmorru nishtu drap. U l-mama tijaw. Kitom. Bxejn. Ja mara addisa. Xisimma. Eh? Merjen. Merjen. Atta, atta, twal ħafna, imma ma tħajjek sija twal, firi long hours, da' t-min sija t-kull jom, ġifiri, s-sajjar t jiklu t-ħit, un batmur l-qoddis, u t-komplet sija twal. Firi, sija twal tu kreaj outfit. U s family event, il-ħat taħna metta morru niklu, niklu l-undergarments miħej, nil da ġarbu lipsa, da għan ġarbu bitċa tisfel, da għawnek mux toġo ba tiktar bitzilla biex namlu naqra frilli ekstra. And it became a whole family, family activity, which is beautiful in my opinion. Beċ, ġemil. ħafna, ħafna. Kif bat Malta's Got Talent? Għaxe, mek faq. Mela, għara. Dreg minn ġol kamra ta' sodda, seta t-tikber da' mean, Għamil, xistajt namel mid-darjena, namel video, nitfaxħom YouTube u Instagram. Għatib għajem, I wanted to let it out and make it real. U kienem il-pride concert, 21, is that what I'll call it. U wet, this is the time, jinaħdem ħafna b'deadlines. I tend to procrastinate, kultant. All I call the deadline, għadda marjek. And this is it, a deadline, ħanaplika for a drag competition. It's now or never. Kma għasalġi sem, if I say that drag is not for me. If I do it and do it well, it's something għanib għan esplora. U daqsek, intfajt, mort fil-competition, mort tajjeb ħadna vera ħat il-feedback tal-udjenza kien xaħġa tal-bliħ, il-social media platforms li kont krijajt kienu kważi vojta, abdu jisparaw with people commenting and follow requests, etc. Et ok, għanna xaħġa. Et imma sissa, my drag is very labeled with the LGBTIQ plus community. Eżatti, fil-komunika. Fil-komunika għaj. Eżatti. U jina kifin nitkelma ħafna u waħda mill jedna jisma, jekk xow ija tajba għannis għej. Għaxi mm -hmm. jaxow tajba. Jek mm -hmm. xow tajba l-istess għannis straight. Irrelevanti l-udjenza, given li l-etajiet għaxow li ja preparata jaqblu, irrelevanti ju miġgħej. Jew straight. Għajjihdu pjaċi. Et mela jina kif distanuri l-Malta li Drag kem bi tailor made to the audience it can be something mainstream li jara kullħat u ġib li mħabba u l ferħil il-kulħat. Tfacċa mol ta' zgot talent u għet bambini jibbata tajba, this is it, għamin ftaħt il-websajt ċaċar darbieta. Nibda nimla u nalaqa. Għajt <laughs> li għadu mux il-ħin. Nimla u nerġu nalaqa. Għet ma' pojnta tisma. Dil-biza kolla fija n-nifsi, għamin I mean, għam doing it. The gay community U l-feedback u għatajjeb endam building on it. Mela, why not? Pero, ejja najdu li Dan izmin inti, l-om No? Ix Konta Don taħdek? No. Matti l-om? Mela, jien l-ideja of coming out ma niflaħiex. Ash, right. going back to the first sentence li għadna, being gay is not a choice, so I don't have to explain myself every freaking situation, min <im> jiena u xinħos, eccetera. Jiena li coming out ifisser li nista madwari tant jafuni u li dej automatic li am... Fissan tismash, wara... no li għajem. fisina ma nox li tismax jina għej u l-partner ti għara no. Jina rritnej dirom ħaj, kemm li ma narak dal-partner ti għaj kevin u rraj, ma marrit noqot nispiega xejn. That is how you normalize it. Ndix għafen nispiega. Ma jull be surprised. So with the fear, specialment at dar, knowing the story mal ma papa kif kiena tax mal papa adna very work in progress. Mm -hmm. Very, very much work in progress. Um, mal ma mama differenti, mal ma mama ma xtaqx with peace. Mm -hmm. Jina bdejt nibżil jek li l-mama, bi koll il ma' maħa b uffiċjali, għanna bija peace ekstra fuqa li it's not her baggage to carry. Mm -hmm. Being gay and fitting in and working on it is my baggage, mish għanna fuqa t -iwar.

għal-linja sħiħa, l familja kolla. l ewwel ħagġa li impressionatni kienet, meta tisma kummenti konstruttivi minn ant nis fil-settur. Settur ta' teatru, settur ta' l-entertainment, u inti tajt jiena bħala artist għand posti fis xena ta' l-entertainment. I am not just a man dressed as girl, kif bdi drek fil-bidu fizz minn Shakespeare. I am more than that, I am an entertainer, I am a professional constantly working er sijat qabel kull xol to prepare myself. Firi, this is a profession, this is an art form. U tismakka ġeja mant nis fit teatru Ray għod, nis li mdorri jim dalla fight, was something fantastic. Ovvjament un badzidu an emotional dose fejn uħtif li mkien maħafna mil-kuġine u t-sijiet Nis li għatma kont kellemtom fuq xejn minn dan kollu, they had no idea xa tijġri, għamlu tal-linja sħiħa minn għawdex, and they came to support me. وانك... Yes, bil ma maħu tib kollo ġel u ġalu u printjaw posters bwitċi fuqom iri u vot Olivia firi dej tuket mux 100, ta' 2000. 1000. Sa' studenti kienem. Li fil fat diri sa' sik, inti tal-lem ġo skola tal-knisja. Jessa! U kif ħadu għal-mitċa ta' xol? Dej lavdit. Isman jina pala antwar, għajem professional. So I am a warranted teacher, għajem graduated occupational therapist, I am an artist. Ma jfessirx dawn l-affarijiet jitħaltu. Jina naf li if I'm here in drag and I'm entertaining and talking, dan u xoħli bħalissa. Mm -hmm. Jek jina fil-klassi, ħafna minn nis, dan kummenta jgħab ħafna. Jista jgħamil drag kemirit laqwa li ma jmurx li skola ekk. <laughs> Hanini, namel erba sijat ni prepara <laughs> biex nitħol, I transform myself in drag. Jekk taħseb li ħaqqhom fl-erba' ta' filgħodu kuljum, to change in drag u l-iskola! Ħanini, hemm xi ħaġa mhux taħdem. Kemm hemm taraġ! B'dat takuna kif ħanet lak it-taraġ kol prezzula li taraġ. Ħala teachers aħna laqqas impoġġu bil-ġejn. Ħana qod fuq dik it-takuna mit minja nof tgħinu So li ridu jifmu n-nies is that me being a drag artist ma għandix taqsa with my professional ethics u xogħol bħala teacher, I do my work naħseb extreme duell, well il feedback man titfall l smt u sħabi vera posta al fuq yes mush at no jinda mela in drag bully ma tanx nintara f min alik min ma tanx nintara ok i said i'm safe hat ma ikun jaf min this is great um low wal li ġara nasif fil wara la nafora l haja l audition ta multas gotelin jit tifla b card u jaw tna warajja ma tawshnu għallu li dina għalik ser. U kienet weldan kbira kemm maħna kburim bik fuq Malta Skotter. U jien il-ħina Konti ix-xukjat. Wow! Ix-xukjat! Wan kont ix-xukjat għax għarfuni, għedda l-ħaxixi minn leħn indunaw li jiena. Mux ovvja! Għisimaw leħne kulli! Ma dik kienet l-għawda għagħawicċi, għajfizet. Wow! Għalfuni, memx me. Un bat laħra kienet, f'daqqa wahda li jabtu, għet mux tal-li jarfu, they recognized me and they accepted me, u għedin mija jom board. U marru jistru l-kard, Am ġifiri għara naqra l-effert. U dilli mħabbak, ovvjament, inti taf inti, fi skola, kollok xaħat jaf xaħġa u tinfresh like wildfire, u skola kollha tal-etta. Pero ħat man denja il-limit, u jħiġi fuq id prosit, good luck for the next phase. we're very proud of you.

jis all right vera professional tejer tajjab, imman da min kam drag. Danu l-istess persona. So if I am a good teacher in the morning, mux xanaq leb monstru fil-ħaxija, it's the same person, just my art form to involve, dinni der daqxajn differenti u kurtan daqxajn iktar femminili, għax leħni jem jib, għajisni buċ. let's put that out of the story. Inferi, laddar bat-fallim U isma, this is a good person, this is the same person, same person, same person. La huwa ġenwina hu. Huwa ġenwina hu. U tfala li jom, that makes sense. U la qed ninsinwa provaw il psuta tal-opposit sex. U la qed ninsinwa. for them, this just makes sense. This is a good teacher and he has a passion for art. And his art happens to be drag. Jena nixtieq l-ewwel net nirringrazzjak ħafna tal-effort ta li għamil ta' znaf <laughs> li għom f'kmini. Emmela, għom t-prepara. Għom prepara u proset għax inħares li jkun għara il makeup li għandek. Mux make-up. Mux faċi ta' il raġel li għandi minn taħta minni. ħafna li jers. Għazgur, u vera, t-tkun, t-tkun, talent kbir t li t-tkun, t Inti mux just inti u bħadġi dakja il-parrokka, ġiddik tamillek il, il makeup up Għamilt kollox inti. So, it is something li, li um, dak li kuna għandu jħares lejk u wow, proset, x-kapacita għanda din il-persuna, għax kapacita kbira. Because I was always open to learn. Mm Jekk -hmm. li x make artist, I was always, isma, xetna għamil ħażin, can I improve? Mm -hmm. il-parrokki. How can I try? Nista niprova. And you learn, titkun open li titgħallem, inti inti titkun open li tilqa' affarijiet differenti li m'intix ndorri bihom. L-aħħar kliem Olivia, biex nagħlqu. Forsi tagħti naf li xtaqtu koll insaqsik ġej il-prajdu x'għandkom x'għandkom. Ħafna affarijiet, ħafna affarijiet hemm ippjanati. Ħafna siti apposta they can go in and they can follow the program bil ħinijiet jażlu x'jotta li jom u x'jogħġobhom in-nies, and, and they can do so. Cool exactly. everybody is welcome. Exactly. Ma la minuti, xparri forsi trittati l-minet jismana jħossu differenti u wahdu ġenitur ta' xaħat li forsi ta' li bintu jew ibnu għet jaħseb ħara, kif għet naħseb għej, tifel, ma mux għet jgħajd Ġili kelli għanki messagġi fuq Instagram, mek. Isma, illi naħseb daw l-ħar 3-snin li t-tifel ti għej. Ma għatma ġila l-komment, kif d-diskors? Għala, l-affarijiet li il-messagġ nishtiq nalak biħjina u għali. Fear is part of us l-umani. It is okay li nibza min affarijiet li ma nafx. Ma tistax tkun taf kollox fil-dinja. Għat. Pero anki jek xaħġa ma nifimiex jew ma naqbilx maħħa, I need to be open li nisma. Għaliex dal-persuna għet jamel dreg. Xinu l-messagġ warajħam? il-baggage li għetti ġor, għaffet waħ fl-arti tijaw kif għetti prezenta ruħu. Jiena kif ħan kunu pilli jek xaħat li għet identifika differenti, ħanejnu. Mux inġalu jala il-kaxi u podġjon fil pagalja Firja sepp li, inqas hate speech, eja man kunux keyboard warriors. If you want to say something, u ġenwilament t-iġtiet t-diskuti, Mm -hmm. Isma ma fuq dik il-bicċa xogħol, jew isma' xini pride. Ħafna minn isma' jiena meta ħajkolna straight pride, m'għandek bżonn straight pride, you have nothing to fight for qalbi. Et jidġildu n-nies li kienu emarġinati u batuti for many many years, they want to show how happy they am u kemm qed nimxu l But if you have questions, ask a trusted person u staqsi. minnaħal minn naħa għal dawk kollha li forsi qegħdin magħluqin fihom infushom. Identifikaw differenti. Speak out. Għataw minan barra li jaxseb li jahjar ma jkunx iktar maħna f'd-dinja milli jiex his true or her true self. And no, life is beautiful. Worth living? Kolla ħesel imma very worth living. So if you feel at any point that your life is not worth living, find help. Kole trusted friend, tkellem ma xaħat tal-familja. Illum u anonymous. Fon, phone fon, fon numbers. Ċempel. Iftaxħalbek. before you take any decisions. Because life is truly beautiful. Ħajja sabiħa. U l-ħajja da hemm darba ners il-ġiju klinik li bija. Il-ħajja qedem biex tgħixha. Enjoy it to the max. Mm -hmm. U naħseb li dik irridu ndaħlu. Naqblu ma naqblux if we are kind palanies nies. In razdu naqra -si -na l biex ma weġġawx. -ja And we are open to seek help. Naħseb life would be a better place il-ħajja tkun daqxejn aħjar għal ħafna minna. Grazie ħafna, Olivia, Grazie, grazie, grazie ħafna li ġejt fuq kellimni. li tal-invit, ovvjament. Tu għert it kienet erbasija. vera U jena, għabel ma nala, nishtiq nir-ingrazzja li l-sponsors personali li l-lipsi, għal-lipsa Jennifer, The Mac, The Makeup Artist, il kotrik għal-prodotti taċari, u Garrick Hairstylist, l-Intercomp, għal-iPad u l-Lixona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni il-podcast ta' gwida li jumi li l-kom min Wellbees Supermarket Menizo Amrita Footcare and Wellness Center Lordes Opticians